Stħarriġ li għamel l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal wara tħassib dwar faċilitajiet adekwati fejn il-priġunieri jiltaqgħu ma' wliedhom sab li filwaqt li kien hemm titjib sinifikanti bil-ħolqien ta' spazju simili barra l-faċilità ta' Kordin, ġie rakkomandat li jkun hemm iżjed spazji simili anke minħabba domanda qawwija lih. Rapporti pubblikat mill-Kummissarju għat-Tfal innota b'sodisfazzjon il-proċeduri li daħlu fl-aħħar żmien u faħar l-ispazju li qed jitħaddem mill-laqda mid-dlam għad-dawl b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol. L-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal tenna li kellu laqat ma' tmexxija tal-ħabs u anke żar il-faċilità fil-Marsa li toffri spazju san il-bogħod mill-ambjent tal-ħabs biex it-tfal jiltaqgħu mal-ġenituri u qrabathom li qed jiskuntaw sentenzi ta' ħabs. Hawn diġà saru mal-400 sessjoni simili bis-sem ta' 50 priġunier u 90 tfal. Minkejja dan ġie rakkomandat li jkun hemm iżjed faċilitajiet simili anke l-ispazju allokat fil-ħabs għal dan il-għan mhuwiex xieraq u ġew elenkati miżuri meħtieġa fuq terminu qasir biex dak fil-faċilità stess jitjieb, inkluż b'ġugarelli, kodba u ambjent xieraq fil-żewġ taqsimiet tan-nisa u l-irġiel. Ma dan ġie rakkomandat ukoll taħriġ kontinwu lill-gwardjani dwar kif għandhom jittrattaw ma' tfal.